Galjek Sant'Agata ilha tigi mekġuma f'Malta gal kważi 1700 sena? Agata tweldet fi familja sinġura u nobli fiskalija, min età ġgira id-dedikat ħaġġitha lil Kristu. Quintianus, il-gvernatur Ruman ta' Katanja, talabha tiġġevgu. Agata rifjutat. Irrabġat bir-rifġut tagħha. Quintianus fit-tekst li ġarresta lil Agata waqt il-persekuzzjoni tal-insara taħt l-Imperatur Deċċu. Agata ħarbet min sqalliġa leġen Malta bieks taħrab mill-persekuzzjoni. Huwa maħsub li sabet kien f'katakombi qrib ir-Rabat tal-lum. Għadjet il-granet tagħha fil-kripta. Titlob u tħallem il-fidi nisranija. Bħalli kieku mekxija minn rivelazzjoni siekta, ħiġa reget lura leġen sqalliġa. Min keġġa l-oggeżjoni ġiet ta' dawk ta' madwarha. Irrabġat bil-fidi soda tagħha. Quintianus bagħat lil Agata f'burdell bieks ikisser l-ispirtu tagħha. Madankollu, ħiġa bagget soda. Furġux, il-gvernatur ordna li ġinqatħu l-ħasidirha. Iġda l-gvernatur ordna li tigi torturata għal darb oħra. Fil-5 ta' frar, 251 WK. Agata tat ħaġġita bħala martri fil-ħabs. Hekk kif għaddew is-sekli. In-nies komplew ifitzu l-protezzjoni ta' Sant'Agata. Iġda l-fidi tagħhom kienet se terga tigi pruvata. Fil-1551, taħt il-Gran Mastru Juan de Homedes, Malta giet attakata mill-forzi Ottomani u mill-kursari tal-Barberija. Waqt li s-soriġiet kienu keġġi tolbu, Sant'Agata deħret qudiemhom. Qaletilhom bieks ġħollu l-istatwa tagħha il-fuq mis-swar tal-belt. In-nies garew l-istatwa ta' Sant'Agata fuq is-swar tal-imdina. Il-flotta Ottomana rtirat u bħek intemmet it-teddida u rega ritorna l-paċi f'Malta. Ħafna emnu li Sant'Agata kienet i-protegijiet li l-imdina. Għal aktar minn 1000 sena, id-devozzjoni leġen Sant'Agata eksterdet madwar l-Ewropa. Ħiġa sabet kien u talbet fil-kripta f'Malta. Wara l-martirġu tagħha, il-fidi tagħha bagħat ħaġġa. In-nies komplew ifitzu l-protezzjoni tagħha. Mill-kripta għal kripto. Assi digitali ispirat minn Sant'Agata. Agata. Mill-kripta għal kripto.